L-għodwa tajba. Illum il-ħadd 7 ta' Settembru nilqawkom għal din il-quddiesa mis-Santwarju ta' Santa Teresa f'Birkirkara. Fl-1965 il-Patrijiet Tereżjani bdew jibnu dan is-santwarju li tbierek u nfetaħ għall pubbliku 17-il sena wara. Fl-1997 saret id-dedikazzjoni solenni tiegħu. Parti mill-Knisja li kien hemm flok is-santwarju iddedikata lil San Alfons Marija de Liguori hija miftuħa matul il-jum għall-adorazzjoni. Fil-quddiesa tal-lum, wara l-omelija numru ta' kandidati minn Malta, il-Kolombja, l-Italja, il-Korea t'isfel u Franza se jagħmlu talba formali sabiex jiġu aċċettati għas-sagrament tal-Griżma. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Qegħdin illum f'din il-quddiesa f'okkażjoni speċjali li għandna grupp ta' adulti illi fl-aħħar ħadd ta' dan ix-xahar se jirċievu s-sagrament tal-Griżma. U għalhekk illum f'din il-quddiesa qed jieħdu sehem biex issir il-preżentazzjoni tagħhom u anki jwieġbu illi huma ippreparati ħalli ftit ġranet oħra jirċievu s-sagrament tal-Griżma. Se nitolbu mod speċjali għalihom uħud minnhom ukoll huma barranin jgħixu f'Malta u nitolbu biex il-mulej jgħinhom ħalli
il-moment li rċievu s-sakrament ta' Krizma issa ikun ifisser għalihom li jsiru insara adulti li għatu xieda ta' Ġesu. Sellem lilkom il-koll miġburin hawnhekk il-Patrijiet Terezjani li laqgħuna f'din il-Knisja ta' Santa Teresa bi Kirkara u lilkom il-koll li qegħdin issegwu permezz tat-televiżjoni u midja soċjali nistedinkom biex flimkien niċċelebraw din l-Ewkaristija b'ringrazzjament lill-Alla wkoll b'talba biex ikun magħna jakkumpanjana dejjem fil-ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudies Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-missier mulej ħdejna. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għolli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi id-dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti jiet fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti tajtna il-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-uliet eżiż tiegħek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla jekk jgħixu s-Saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mill-ktib tal-erfa. Min jista' jaraf ħsieb Alla? Min jista' jifhem xirid il-mulejja? Beżżija huma ħsibijiet il-bnedmin u kull pjan tagħna mhu xejn fi żgur. Għax ruħna imtaqla b'ġisem li jitħassar u għar-ruħ li taħseb u pis it-tafal li fih tammar. Bilkemm nistgħu nintebħu xemm fuq l-art u bid-tbattija nsibu dak li hu taħt għajnejna. Mela min jista' jitkixxef fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Min qatt ara fir-rieda tiegħek jekk inti nnifsek ma tajtux l-erfa u ma bagħtx fuqu mill-għoli l-ispirtu qaddis tiegħek. Hekk saru dritti triqat in-nies tal-art, hekk talmu l-bnedmin dak li jogħġob lilek u salvaw bis-saħħa tal-erfa. Il-kelma tal-mulejja. Mulejja, inti kien għalina flimkien? Mulejja, inti kien għalina. Inti treġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma lik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl. Mulejja, inti kien għalina. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-għodu. Fil-għodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jinbidel, jidbil u jinxef. Mulej, inti kien għalina. Għalhekk kallimna noddu jiem ħajjitna, sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm se ddum, ħen għal għaddejja tiegħek. Mulej, inti kien għalina. Imlina kmini bit-tieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha.
ħatkun fuqna l-grazzja tal-Alla sidna, wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna, wetta' iva x-xogħol idejna. Mulej inti kemm għalina. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lil Filumon. Aziz, jiena Pawlu raġel xwejjaħ u issa priġunier ta' Kristu Ġesu. Qiegħed nitolbok bil-ħerqa għal ibni li jiena nissilt fil-ktajjen għal Oneżimu. Xtaqt kieku żammejtu miegħi biex kif jien fil-ħabs għall-Evanġelju idur bija minn flokoku. Iżda ma rrid nagħmel xejn mingħajr ma nara x'jidirlek int biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors imma tkun ħirġa mill-qalb. Għandu mnejn li għalhekk hu telaq minn miegħek għal ftit biex inti terġa' tiksbu lura għal dejjem. Mhux iktar bħala il-sir, imma xi ħaġa iktar minn il-sir, bħal ħuk għażiż, għażiż fuq kollox għalija, imma kemm iktar għalik, skont id-dinja u skont il-mulej. Int mela, jekk inti qalb waħda miegħi, ilqgħu bħalli kieku kont jien. Il-kelma tal-mulej. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien kotra kbira ta' nies kienet mixja ma' Ġesu. U dar lejhom u qalilhom min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jobodx lil missieru u l-ommu u lil martu u lil uliedu u l-ħutu u bin u bniet u saħansitra lilu nnifsu. Min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistax ikun dixxiplu tiegħi. Għax minn minnkom ikun irid jibni torri u ma joqgħodx bil-qiegħda biex l-ewwel nett tiqis in-nefqa ħalli jara għandux biżżejjed biex iwassal sal-aħħar. Għax jekk jiġrilu li qiegħed is-sisien biex imbagħad ma jkunx jista' jtemm il-bini, kull min jarah jibda jwaqqa' waċċajt u jgħid dan il-bniedem beda jibni u ma kellux il-ħila jkompli sal-aħħar. Jew liema sultan li jkun sejjer jagħmel gwerra kontra sultan ieħor ma joqgħodx l-ewwel bil-qiegħda biex jara jekk jistax 10,000 raġel iħabbatha ma' min ġej għalih b'20,000. Għax inkella meta l-ieħor ikun għadu l-bogħod
ikollu jibatlu ambaxxata biex jitolbu ftehim għal paċi. Hekk ukoll ħadd ma jista' jkun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Il-kelma tal-mulej. Fini lek Kristo. Hemm kelma fl-Evanġelju illum li meta tismagħha speċjalment tal-ewwel darba tiskandalizza. Meta Ġesu jgħid illi min jiġi għandi ma jistax ikun dixxiplu tiegħi jekk ma jogħbodx u jsemmi il-missier, il-om, il-martu, l-uliedu, ħutu subin bniet. U saħansitra lilu nnifsu. U dil-kelma ma ddoqilniex illa li aħna il-Ġesu nafuh dejjem jitkellem fuq l-imħabba. Fuq li inti għandek tħobb u tħobb mhux biss li dawk li huma qrib tiegħek, imma wkoll saħansitra jgħid li tħobb il-ledewwa tiegħek, tħobb lil min jogħbodok. U nafu li dejjem hemm l-enfasi fil-kelma ta' Alla. Pereżempju fl-ewwel ittra ta' San Ġwan jgħid u qed juża l-istess kelma min jogħbod il-ħoħ jinsab fid-dlam, jimxi fid-dlam u ma jafx fejn sejjer għax id-dlam għoddu emilu għajneħ. U allura x'qed jgħid Ġesu hawnhekk? Nifhmu il-kelma li qed juża Ġesu hawn meta naraw kif femuh id-dixxipli tiegħu li semgħuh u dawk illi mxew warajh. U dawn qatt ma fehmu li Ġesu b'xi mod qed iħeġġeġ il-mibeda, jiġifieri li inti ikollok mibeda lejn xi ħadd wisq inqas lejn tad-dar. Imma l-kelma li juża Ġesu fil-fatt fil-kuntest ta' dak iż-żmien tant snin ilu kienu jużawha biex tfisser ukoll li tħobb inqas, li tqiegħed fit-tieni post. U allura Ġesu qed jitkellem hawn mhux fuq jkollok mibeda lejn xi ħadd, imma qed jgħid Alla għandu jkollu l-ewwel post fil-ħajja ta' kull min hu dixxiplu. Dak hu il-messaġġ li qed jagħti Ġesu. Ħanħarsu ftit lejn xi jgħid Ġesu fuq id-dixxipli tiegħu li kien jgħod tal dak iż-żmien li jgħod ukoll għalina llum. Ħansemmi 3 punti minn diversi li jsemmi Ġesu hawn. L-ewwel nett jgħid Ġesu Alla għandu jkun l-ewwel. U fil-ħajja tagħna qed jgħid irridu nqiegħdu lil Alla fl-ewwel post u ħadd ma jieħu postu. Ħadd ma jkun iktar importanti minnu. U meta nagħmlu hekk, nindunaw li fil-fatt imbagħad Alla jgħinna għax inqedu lilu fl-ewwel post biex ikonna l-isbaħ u l-aħjar relazzjoni mal-oħrajn. Ma tad-dar, ma' min niltaqgħu, anki ma' min jagħmlilna ħsara għax inkunu qiegħdna lil Alla l-ewwel. Għalhekk l-insistenza tiegħu Alla għandu jkun fl-ewwel post fil-ħajja tagħna u dan ngħiduh mhux sempliċement bil-kliem imma bl-għażliet li nagħmlu fil-ħajja tagħna. Meta nqiegħdu lilu l-ewwel post, isbaħ tkun il-ħajja tagħna personali imma wkoll flimkien.
U meta nqedu lilu l-ewwel post, l-om tkun om aħjar, il-missier aħjar, l-aħwa jiexu aħjar bejnietom u dejjem iżbaħ tkun il-ħajja tagħna. Jiġu wkoll illi min irid ikun dixxiplu tiegħu irid jerfa' salibu. U xi fisser terfa' salibek? Aħna kultant nużawha din il-kelma meta xi ħadd irridu nieħdu paċenzja bih. Ngħidu kif jien imsalla b'dan jew b'din is-salib tiegħi. U veru kultant tieħu paċenzja u tieħu paċenzja xi jkollok salib. Salib jista' jkun anki dak li jiġi fuqna bħal mart jew ċirkustanzi diffiċli fil-ħajja tagħna. Imma li qed jiġesu wkoll huwa s-salib u għażla. Jiġifieri li nażlu li nimxu warajh bis-sagrifiċċji kollha li dan ifisser. Li nażlu li nagħmlu s-sewwa bid-diffikultajiet kollha li dan jista' jġib fil-ħajja tagħna. Għalhekk is-salib li aħna nerfawh u nafu li qegħdin nerfgħu flimkien ma' Ġesu għax hu jakkumpanjana fis-slaleb li jkollna fil-ħajja tagħna. Ma dejjem irridu nifhmuh tajjeb dan li jgħid Ġesu u nitolbuh biex aħna narfu is-salib tagħna u x'għandna nagħmlu kif għandna nerfgħuh. Ħansemmi eżempju li u attwali ħafna fil-ħajja tagħna ta' kif irridu nqogħdu attenti meta ngħidu li jien għandi salib. Hu persuna, pereżempju, li id-dar hija vittma ta' vjolenza domestika. Li għandha sitwazzjoni hemmhekk hija vittma ta' abbuż. Jista' jkun hemm min jgħidlek dan hu s-salib tiegħi. Ma fil-fatt is-salib tiegħek mhuwiex li inti taċċetta sitwazzjoni ta' abbuż. Jew taċċetta sitwazzjoni fejn inti vittma ta' vjolenza domestika. Għandek salib, ma s-salib huwa li tieħu l-passi kollha biex ma tibqax tbati l-abbuż, biex ma tibqax vittma. Dak hu s-salib tiegħek. U nafu li huwa s-salib, illa li jirrikjedi ħafna sforz u ħafna għajnuna. Imma hemm s-salib, mhux li inti tibqa' vittma ta' abbuż. Għalhekk qed ngħid jiena kemm importanti li aħna nifhmu il-kelma ta' Ġesu kif ngħixuha. Illa li hemmhekk qed jgħid Ġesu is-salib ifisser li tagħżel dak li hu sewwa anki metu diffiċli imma tagħmel dejjem tfittex li tagħmel dak li hu sewwa. U Ġesu jgħid ukoll ħadd ma jista' jkun dixxiplu tiegħi jekk ma jitlaqx ġidu kollu. Xi fisser dan il-kliem? Ifissirx li aħna il-koll bil-fors nażlu illi inħallu il-ġid kollu tagħna u li niddedikaw ruħna f'ħajja konsagrata diki l-għażla ta' persuni konsagrati, vokazzjoni speċjali li Alla jagħtihom. U hemm diversi nies li mxew wara Ġesu b'dal mod. Ma li tiġi Ġesu hawnhekk huwa li l-ġid li għandna u li l-ġid li jipprovdilna qatt ma jkun għalina dak li jikmandalna ħajja tagħna, li jikkondizzjonana. Għax jista' jkun iva li l-ġid li jkollna jkun bħal katina li qed iżommna marbutin fil-ħajja. U għalhekk li ma jħallinix naraw tassew kif nużaw tajjeb il-ġid li għandna għall-oħrajn.
għall-familja tagħna, manki għal dawk fil-bżonn. Dan li qed jgħid Ġesu. Jekk aħna il-ġid ikun dak li jikkmandana, li jmexxina, li jikkondizzjonana, hemmhekk ma nistgħux inkunu tassew dixxipli tiegħu bil-libertà, ma jkunniex f'qalbna imbagħad dik il-paċi, dak il-ferħ li jagħtina hu meta aħna narfu li l-ġid li għandna nużawh tajjeb u biex aħna nistgħu nagħmlu anki l-ġid mal-oħrajn. Jew nitolbu l-mulej illum biex aħna nkunu tassew dixxipli tiegħu. Narfu dil-għażla li rridu nagħmlu. Kif jispjega tajjeb Ġesu hawnhekk mhix xi ħaġa hekk li tiġi waħedha, għażla li għandna nagħmlu bis-serjetà li turi ruħha mbagħad kif ngħixu fil-ħajja tagħna u speċjalment nitolbuh illum anki għal dawn illi ftit ġranet oħra se jirċievu is-sagrament tal-Griżma tal-Isqof biex tkun għalihom tassew okkażjoni ta' grazzja kbira. L-Ispirtu Santu jgħinhom biex ikunu dixxipli ta' Ġesu li qatt ma jibżgħu jagħtu xhieda tiegħu fil-ħajja. U għalhekk nitolbu li aħna nkunu dixxipli tiegħu speċjalment dan il-mod kif qed jitkellem Ġesu hawnhekk, jiġifieri hu jkun dejjem fl-ewwel post fil-ħajja tagħna, li nerfgħu is-salib u narfu li qed jakkumpanjana fis-slaleb tal-ħajja tagħna u li nużaw tajjeb dejjem il-ġid li jagħtina mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem. Issa għaw dan id-dialogu li se jsir fejn se ssir il-preżentazzjoni ta' dawn il-kandidati għas-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Nistedinhom biex iqumu bil-wieqfa u l-katekista naturalment se nagħmluha bl-Ingliż, diversi minnhom isegwu aħjar bl-Ingliż. Your Lordship, I am pleased to present to you the candidates who seek to complete their Christian initiation and who are preparing to be received into the full communion of the Catholic Church. They have found strength in God's grace and support in our community's prayers and example. Now they ask that they be admitted to confirmation. The Christian life and the demands that flow from the sacraments cannot be taken lightly. Therefore, before granting these candidates the request to share fully in the Church's sacraments, it is important that the Church hear the testimony of their sponsors about their readiness. Have they faithfully listened to the Apostles' instruction proclaimed by the Church? They have. Have they come to a deeper appreciation of their baptism, in which they were joined to Christ and His Church? They have. Have they reflected sufficiently on the tradition of the Church, which is their heritage, and joined their brothers and sisters in prayer? They have. Have they advanced in a life of love and service of others? They have. And now I speak to you, my brothers and sisters in this assembly. Are you ready to support the testimony expressed about these candidates and include them in your prayer and affection? We are. Dear sons and daughters, the Church recognizes your desire to be sealed with the gift of the Holy Spirit. Hear the Lord's call to conversion and be faithful to your baptismal covenant. Thanks be to God. Catechists and sponsors continue to support these candidates with your guidance and concern. May these see in you a love for the Church and a sincere desire for doing good. Thanks be to God.
Lord God, whose love brings us to life and whose mercy gives us new birth, look favorably upon these candidates and conform their lives to the pattern of Christ's suffering. May he become their wealth and wisdom, and may they know in their lives the power flowing from his resurrection, who is Lord forever and ever. Amen. Sa flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ben waħdini ta' Alla, imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata tat Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li meqjum weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar magħmudija waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid talina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Nitolbuk mulej biex aħna narfu dejjem inkunu d-dixxipli tiegħek u nqiegħdu lilek l-ewwel fil-ħajja tagħna nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li fid-diffikultajiet tal-ħajja narfu li inti dejjem takkumpanjana nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, dak li jagħtuhom ukoll is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għal dawn il-kandidati għas-sakrament tal-Griżma tal-Isqof biex iċ-ċelebrazzjoni tal-inżul tal-Ispirtu Santu fuqhom tkun ċelebrazzjoni li tagħtihom ħajja u tgħinhom ikunu xhieda ta' Ġesu nitolbu. Llum hija okkażjoni speċjali wkoll fil-Knisja fid-dinja kollha, propju dal-ħin il-Papa Iljun qed jibda l-ċelebrazzjoni tal-kanonizzazzjoni ta' żewġ żgħażagħ, Carlo Acutis li nistgħu narawh ukoll hawnhekk il-Knisja kif ukoll Pier Giorgio Frassati. Dawn iż-żewġ żgħażagħ qed jiġu dikjarati qaddisin dalgħodu. Hija okkażjoni sabiħa ħafna l-Knisja kollha u għalhekk nitolbu li dawn ikunu ta' ispirazzjoni għall Knisja kollha u speċjalment għall adolescenti u għaż-żgħażagħ nitolbu. U nitolbu mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn ġa hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal qed tagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tissib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis intwiżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk intader u tħenna min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu is-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Biħettajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tiffer tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċ. Smewtu l-art mija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-ola tas-smewit. Birek ġej f'isem il-mulej. Wasanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sienata biex mirraj ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Leon 14, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek ħutna, rabatna, l-benefatturi tagħna, daw kollha li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom il-koll quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Carlo Acutis u San Pier Giorgio Frassati u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamelle magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, affrinna tubietna bħalma naffru minn ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib, seħlisna mid-din. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu li neħħid nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejt.
Nitolbu. Mulej inti titma li l-fideli tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sakramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' donijek kbar mogħtija lilna mill-ibnek l-Ażiż, aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Mijak ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajl l-Alla. Grazzi tal-li naqattu magħna l din l-Ewkaristija. Fil-mumenti tat-talb tagħna illum nitolbu b'mod speċjali għal dawn il-kandidati ġodda sabiex il-mulej jibqa' jkun iċ-ċentru tal-fidi tagħhom. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji ssibuhom dejjem fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb mimli saħħa u paċi mill-mulej.